L-Air Malta ħadet id-deċiżjoni li tkeċċi nofs il-piloti tagħha wara ġimgħat sħaħ ta' inċertezza dwar il-futur tal-kumpanija u l-bdoti tagħha. Dan jidher li seħħ wara li l-Union tal-Bdoti l-ALPA talbet pakkett finanzjarju għal skema ta' irtirar. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm diversi battibekki bejn il-linja tal-ajru u l-unions li rappreżentaw lil ħaddiema fejn jidħlu l-membri tal-ekwipaġġ. L-Air Malta waslet għal qbil mal-Union anke jekk il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Silvio Xkembri baqgħu jaħarbu milli jiltaqgħu ma' rappreżentanti tal-cabin crew. Il-qbil mal-cabin crew wassal għal tnaqqis fil-pagi ta' kważi 50% wara ġimgħat sħaħ ta' attakki anke mill-istess Ministru. U jien mhux se nippermetti li wħud individwi partikolari jħajġekjaw l-Air Malta jew b'xi mod jagħmlu l-Air Malta tagħhom. U kien dan l-istess Ministru ftit tal-jiem wara li stqar li l-ħaddiema mhux kuntenti bl-arranġamenti ġodda li qed isiru. Forsi uħud mill-ħaddiema illum mhux se jarawni sabiħ. U mhux se ninżel tajjeb magħhom. L-interess tiegħi jmur lil hinn mill-benefiċċju li jgawdi ħaddiem jew ieħor. Jidher li fl-aħħar jiem kien hemm diversi laqat bejn il-Linja Nazzjonali u l-ALPA, madankollu wara li l-Union tal-Bdot insistiet fuq skema ta' irtirar kmieni ta' 73 miljun euro, il-linja tal-ajru ma kellha ebda għażla oħra ħlief li tipproċedi bis-sensi ta' 69 mill-piloti tagħha. Mhux magħruf eżatt x'inhi l-pożizzjoni tal-ALPA wara dawn it-tkeċċijiet, lanqas mhu magħruf kif se tkun qed topera l-Linja Nazzjonali tal-Ajru issa li spiċċat prattikament bla piloti.